Quddiem l-imħallef Abigail Lofaro illum inqata' u ingħata l-ewwel divorzju f'pajjiżna. Dan kien l-ewwel każ li instema' fil-Qorti Maltija tal-Familja wara fil-bidu ta' dan ix-xahar f'pajjiżna iddaħħlet liġi li tippermetti li jkollna d-divorzju. Il-każ instema' fl-awla numru 23 fil-Qorti tal-Familja. Il-koppja li ngħatat id-divorzju kienet ilha 21 sena mid-data tas-separazzjoni ma tgħix flimkien. Skont kif xedu l-partijiet ma kien hemm ebda tama raġonevoli ta' rikonċiljazzjoni. Ġie kkunsidrat ukoll li l-ulied tal-koppja mhumiex minorenni u l-ebda manteniment mhu dovut lilhom. Il-qorti laqgħet it-talba tal-mara biex tmur lura għal kunjom xbubita. Fi żmien xahar dan id-divorzju għandu jkun irreġistrat fir-Reġistru Pubbliku. Intant każijiet oħra li se jinstemaw fil-jiem li ġejjin fil-Qorti tal-Familja jinvolvu wkoll koppji li diġà kisbu separazzjoni u għaldaqstant il-proċess ikun aktar mexxej. It-talba tal-koppji għal divorzju tista' tiġi rifjutata mill-Qorti tal-Familja f'każ se ma jkunux għaddew 4 snin minn meta sseparaw u f'każ li l-manteniment ma jkunx qed jitħallas. Il-liġi tad-divorzju ddaħlet f'pajjiżna wara maġġoranza ta' 53% voti favur miksuba fir-referendum li sar f'Mejju li għadda.